Fl-ewwel kwart tas-sena bejn Jannar u Marzu, Malta rreġistrat l-ogħla rata ta' barranin li għadu f'lukandi u postijiet oħrajn ta' akkomodazzjoni fostna mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ mill-aħħar ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Skont l-istħarriġ madwar l-Unjoni Ewropea kollha iżjed minn 450 miljun persuna għattaw lili f'akkomodazzjonijiet turistiċi, ċifri simili ħafna meta mqabbel mal-istess xhur fl-2024. Minkejja dan imqabbel mal-ewwel kwart tal-2024 Malta rat żieda ta' 17% tat-turisti biex irreġistrat rata ta' 91%, l-ogħla waħda mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Xhieda wkoll tal-impenn tal-Gvern fl-industrija tat-turiżmu bid-domanda domestika tibqa' qawwija anke fix-xhur meqjusin kwieti kontra dak li qed jesperjenzaw pajjiżi oħra. Sa dan it-tant il-Polonja rreġistrat l-inqas rata ta' turisti f'akkomodazzjonijiet b'19% waqt li l-Ġermanja u r-Rumanija rreġistraw 20%.